Fit-tmiem ġimgħa li mmarkat l-ewwel omiċidju tas-sena, il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-każ tal-Omm Żagħżugħa li nqatlet b'daqqiet ta' sikkina allegatament mill-eks ħeb tagħha ġab dieqa kbira fost il-poplu Malti. Qal li tul is-snin bħala avukat iltaqa' ma' din ir-realtà u ddefenda vittmi ta' vjolenza domestika u jista' jgħid li din hija problema diffiċli biex tindirizza għaliex issir fis-skiet tad-dar. Konxju ta' din ir-realtà, Dr. Abela tenna li l-Gvern huwa impenjat li jaġixxi u jinvesti. U qal li l-ħatra Todri Friġġieri bħala kummissarju ġdid tal-vjolenza domestika se tkompli tgħin biex tissaħħaħ il-ġlieda kontra kull forma ta' vjolenza domestika. Din is-sena se nkunu qegħdin inżidu l-għajnuna finanzjarja b'aktar minn 70% biex tkompli tiġi attakkat, anzi biex tkompli tiġi miġġielda din il-problema ta' pjaga soċjali li għandna f'pajjiżna fadal x'nagħmlu, qegħdin nagħmlu u se nkomplu nsaħħu l-ħidma tagħna f'dan is-settur. Dwar il-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali, il-Prim Ministru tenna li kull persuna jixirqilha li jkollha saqaf diċenti fuq rasha. Saħaq li dan is-settur huwa ta' priorità assoluta l-Gvern u fl-aħħar jiem iltaqa' ma' realtà ta' persuni li filwaqt li jkollhom ir-residenza tagħhom ikun hemm żviluppi fil-madwar li jwasslu biex jispiċċaw bla saqaf fuq rashom. Semma fost l-oħrajn il-każ ta' Gwardamanġa u qal li din is-sitwazzjoni hija inaċċettabbli. Dan il-każ ta' Gwardamanġa kellna intervent immedjat min-naħa tal-Awtorità tad-Djar li provdiet residenza alternattiva imma xorta waħda lija mhijiex aċċettabbla x'jiena ma nħares lejn residenza alternattiva, jiena nħares lejn id-dritt tas-sidin tad-djar illi kollhom id-dritt li jidħlu ġewwa daru mhux li jkollhom residenza alternattiva imma li jgawdu id-dar u r-residenza tagħhom. Dr. Abela qal li minkejja li l-Gvern m'għandux tort fis-sitwazzjoni, iltaqa' u ralu ġieħ ta' dawk affettwati kif ukoll ma' min ikkawża l-ħsara u qed jistenna biex fil-ġranet li ġejjin jingħata soluzzjoni konkreta u raġonevoli li tagħti s-sodisfazzjon lir-residenti. Jekk dik is-soluzzjoni li se tiġi offruta mill-kuntrattur, il-Gvern se jidħol fil-kwistjoni aktar jagħti s-soluzzjonijiet u il-punt ta' tluq se jkun illi l-Gvern mhux se jaċċetta illi sidien ta' proprjetajiet jisfittxaw barra minn darhom minħabba żvilupp li jkun qed isir minħabba ħsarat li jsiru fil-proprjetajiet tagħhom u jibqgħu ma jingħatawx rimedju. Meta tkellem dwar is-settur ambjentali, il-Prim Ministru nnota li l-Unjoni Ewropea neddiet il-miri tagħha fil-qasam sas-sena 2050 li biex jintlaħqu ix-xogħol irid jibda fl-immedjat. Innota li din il-ġimgħa ġie inawgurat proġett ambjentali ta' 50 miljun euro li se jkun itinaqqas 90% ta' tniġġis fl-arja mill-vapuri li jitlu fil-port il-kbir. Filwaqt li laqa din il-miżura, Dr. Abela qal li din għandha tikkumplimenta l-industrija turistika. Fil-fatt innota s-suċċess fil-qasam turistiku fl-aħħar snin u semma l-importanza tal-bilanċ bejn ir-rispett lejn l-ambjent u t-tisħiħ fis-settur turistiku. Nemmen ħafna fit-tisħiħ tal-ambjent, nemmen imma wkoll f'dan il-bilanċ ta' tkabbir ekonomiku, ta' tkabbir industrija tal-kostruzzjoni f'pajjiż, ta' tkabbir fis-settur turistiku, ta' tkabbir f'sezzjonijiet oħra tal-ekonomija tagħna servizzi u bekk wieħed jibqa' miexi il-qudiem f'soċjetà li dejjem tibqa' tevolvi b'mod b'saħħtu l-qudiem. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.